Il-Partit Laburista se jagħti is-sem tiegħu matul il-Euro Pride li se tibda tittella f'pajjiżna minn din il-ġimgħa. Dan hekk kif ferat fih danu ukoll se jkunu attivi b'taħdidiet dwar suġġetti importanti u li affettwaw il-ħajja in ġenerali. Fil-fatt nhar il-ħamis 14 ta' Settembru li ġej, fis-7 ta' filgħaxija, il-Pride Village li se tintrama fi Pjazza Tritoni se jkun hemm diskussjoni dwar is-surrogazzija mill-fera nisa Laburisti. Fil-panel tagħna se jkollna nies diversi minn naħa tal-professjoni medika, minn naħa tal-etika, xi ħadd li anke għadda minn din l-esperjenza, allura żgur li se jkollna dibattitu kemm xejn interessanti u nittamaw li minn din id-dibattitu joħorġu anke forsi xi tibdil li nistgħu nagħmlu anke aħna biex inkomplu naraw il-gvern jitkellem fuq dan is-suġġett ukoll. L-għada il-ġimgħa 15 ta' Settembru fis-7:30 ta' filgħaxija, iż-żgħażagħ Laburisti flimkien ma' Equality Labour se organizzaw attività oħra ta' diskussjoni. Din id-darba dwar il-bidla meħtieġa fil-mentalità fejn jitlu drittijiet ta' persuni LGBTIQ+. Diskussjoni ħatkun importanti ħafna għaliex fl-aħħar mill-aħħar ksibna ħafna fejn jitlu drittijiet u liġijiet imma fadal aktar niksbu fejn tidħol il-mentalità u permezz tal-edukazzjoni wieħed jista' għajjem aktar għarfien, għajjem aktar kuxjenza dwar realtajiet differenti fis-soċjetà. Fejn ħajkun hemm ukoll ġenitur li ħadkun qed tiddiskuti l-esperjenza tagħha li għandha tifel li llum għandu 25 sena u se tiddiskuti l-esperjenza kif kienet tul iż-żminijiet, ovvjament trabba u kiber fi żmien differenti minn tal-lum.